id-disċipli t'Emmaus li jmorru lura ant l-apostli wara li qataw qalbhom u ma baqgħux jemmnu li Ġesu kellu jqum mill-mewt. Nies li xi darba jemmnu f'Ġesu ma baqgħux jemmnu fih u lilhom jagħżel biex isiru apostli tiegħu u jmorru jxandruh. Nies oħrajn li daw qathom qalbhom milli jemmnu u alla jagħżel lilhom. Marija ta' Magdala. Il-fatt biss li kienet mara l-ewwel waħda li skont ir-raba' Vanġelu li Ġesu der. Mara laqqas rabbi fis-soċjetà mill-mentali Dawrudija, rabbi ma kienx ikollu mara bħala disċipli tiegħu, aħseb wara apostlu. U Kristu l-ewwel ma jidher mara li fis-soċjetà kienet bla dinjità. Mara. Kif pretenda Ġesu li ħajjemnu lil din il-mara imma lila għażel? Is-Samaritana adultera. Tiltaqa' ma' Ġesu dejn il-bir ta' Sikar u tmur ixxandar l-esperjenza tagħha u ssir apostlu ta' Kristu, messaġġiera tiegħu. Adultera minn tant nies. Lila għażel. Pawlu ta' Tarsu, persekutur tal-insara. Intom taħsbu li San Pawl kien faċli biex l-ewwel insara jafdawh. Ma taħsbux li ma ddirix minn moħħhom illi dan qed jipprova jindies mal-insara biex jipprova jaqbadhom aktar u mhux biex ixandrhom il-messaġġ. Jalla nies mhux kredibbli għażel. Jaf x'inhu jagħmel. Mosè qattil. Mosè qatil. Qatil. Għalhekk mar ħarab u mbagħad iltaqa' Malla kif iltaqa' miegħu għax ħarab minn pajjiżu wara li qatel. U Alla jużah biex ikun ħellies u mhux biss jibgħatu lura fil-post fejn kien qatel. Ara min rid jemmnu l-dan. Maħrub minn pajjiżu, qattil u jibgħatu lura f'pajjiżu biex jeħles il-poplu tiegħu. Fi żminijiet neżistijej, Bartolo Longo sar qaddis iddikjaraħ Ġwanni Pawlu t-tieni. Dana kien satanista, assis satanista, illi kellu esperjenza tal-Madonna, sar devot ħafna ta' Rużarju u bena s-santwarju ta' Pompej. Kulħadd jafu s-santwarju ta' Pompej, forsi ma tafux li bnieh ex assis satanista. Hija satanista? U da mhux l-ewwel ikkonverta mbagħad użaħta, kien satanista. Bruno, ma nafx ngħid kun jomu. Cornacciola, xi ħaġa hekk. Titqux bija, ma nafx nippronunzja. Waħda Taljana, kif tgħidu? Smajtuha? Insomma, dak kull kunjum. Mela, dana kien jgħix l-Italja protestant sejjer joqtol il-Papa Piju 12 u tidirlu l-Madonna. Jikkonverti fil-post illum magħruf Trefontane, il-Madonna tidirlu taħt it-titlu La Vergine della Rivelazione u tibatu b'messaġġ għand il-Papa. Fil-ħa joqtlu fil-lubatitu għand il-Papa b'messaġġ li fil-fatt irnexxielu jiltaqa' mal-Papa Piju 12 u taħ messaġġ u taħ l-istallet li kien se joqtlu bih ukoll meta ltaqa' miegħu. Semmejtilkom dawn eżistijej biex nurikom li Alla jekk inqedaw b'dawn kollha. Forsi aħna għar minnhom, ma nafx, imma aħna għar minnhom jaqgħda bina wkoll naħseb għax ma din il-lista nkomplu tagħna jekk hemm bżonn ukoll. Però xtaqt insemmihomkom għax dawn huma nies eżempji ċari ħajjin. M'hemm l-ebda djufija hija waqti li Alla mhux ħajaqta' qalbu minnha, mhu ħajaqta' qalbu minnek xejn. U jekk jiddeċidi li tjuża lilek, jużak, il-ġona, ħarablu, imma baqa' jiġru warah biex jużah, tliet darbiet. Alla vorja ħarab, u minn kollox għamel biex inqeda bih. U din hija l-istess tiegħi ta' persuni li fajnejn id-dinja ma kinux kredibbli, fajnejn id-dinja daw ma kienx ta' min jafdhom, fajnejn id-dinja daw kien ta' min ipoġġihom fil-ġemp u anka mhux fajnejn id-dinja biss. Anka nista' madwar Ġesu taħsbux li dawk inħabdu jaċċettawhom. Imma Alla bihom jinqeda. Issimgħu xejn San Pawl eżistijej fl-Ittra tiegħu il-Korintin. Alla għażel nisbola ħad-dinja biex iħawwat l-orrief. Għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Alla għażel il-mistmerra tad-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. Intom li qegħdin hawn, tridu li Alla jużakom iva jew le.
Iva jew le? Boloħ. Qed tgħidu li tridu tkunu? Għajtu ħankun nafx intom. Tajjeb, intom boloħ. Teħdux għalikom. Għax Alla bekk irid jinqeda. Dawk li huma boloħ tad-dinja irid jinqeda bihom. U jekk illum inti kont taħseb li inti ħaġa x'għandek erbett wara ismek, irrealizza li inti blaħ. Dawk li tri li għandek kollha. Għax tingwita ħafna. U Alla bil-bluwa tiegħek irid jinqeda. Eżisti jridu nifhmuha tafu għaliex. Għaliex iktar man-nies u difmuni. Iktar mad-dinja twebbes qalba għal messaġġ ta' Kristu fil-Vanġelu, Alla jaqbad l-iktar nies boloħ biex jiġib fix-xejn l-erf ta' żminijietna. Kif għamel b'Santa Bernadetta su Biru. ċalla sittajn ma' wiċċa, konvertu tant nies imbagħad. Bil-bluwa Alla qed eżistijej. U dan jagħmlilna kuraġġ. U rrid nagħmlukom kuraġġ. Għaliex aħna maħniex perfetti. Aħna żbaljajna qabel ma żinna Ġesu. U nibqgħu niżbaljaw wara li jażilna wkoll, kif ġara l-Pietru. U nsibu min jaqtanna qalbna. Li meta nippruvaw nagħmlu daqsxejn ta' ġid jaqtawna qalbna bid-djufija tagħna, bid-dnub tagħna, bid-difetti tagħna. Ma jimpurtax, u ma naħbux id-difetti tagħna ta'. Ma naħbuhomx, ma nibżawx minnhom. San Pawl għalinna meta jindajjef jiena qawwi. Meta jindajjef jiena qawwi. Meta aħna dajfin il-mulej se juri l-qawwa tiegħu fina u permezz tagħna. Mosè kien itemtem. Itemtem, kif tippretendi li tmur tipretka temtem? Kif kontra kull loġika umana batlu l-aronni miegħu. Eżistijej, anke jekk għandna l-iktar difetti, l-iktar nies miżerabbli, b'kollox il-mulej jinqeda bina biex iġib fix-xejn ta' dawk li jaħsbu li huma xi ħaġa fid-dinja. Nixtieq ngħidina wkoll però fuq dil ħaġa li dan id-diskors ma jgħodx biss għad-dinja, però jgħod ukoll għall-Knisja. Fil-Knisja eżistijej faċilment li nitkabbru wkoll u nsiru nies orrif. Fil-Knisja faċilment naħsbu li nifhmu aktar minn Alla. Fil-Knisja faċilment li aħna niddittaw l-Alla kif għandu jaħdem mhux għandu jagħmel. Fil-Knisja faċilment li aħna nsiru l-esperti. Ninsew li aħna għaddejja. Il-kol kemm aħna mill-Papa l-isfel. Anzi il-Papa l-qaddej tal-qaddejja talla. Servum servorum Dei. Jekk ninsew li aħna għaddejja u nġibu ruħna isna s-sidin u l-proprjetarji ta' dak li għamel Alla gwaja lina. Għax is-saltna talla tittieħidilna u tingħata lil min jagħmel frott minna għalilna Kristu. U hekk jiġri. Gwaj jekk mhux jekk id-dinja twebbes qalba l-ħidma talla, però jekk fil-Knisja inwebsu qalbna għall-ħidma talla. U din tiġri ħbib tiegħi. U din hija parti mill-konverżjoni li rridu nagħmlu bħala Knisja wkoll. Knisja ġifieri aħna li qegħdin hawn, il-poplu talla, aħna li mamdin li ma nwebsux qalbna għall-ħidma ta' Alla li rrid jinqeda b'kull wieħed u waħda minnha. Dawn in-nies kollha li semmejtilkom eżistijej li fajnejn id-dinja u ta' min jistmerrhom għandhom ħaġa waħda li hija komuni. Hija esperjenza ħajja li għamlu ta' Ġesu. Kollha kemm huma. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jikteb hekk. Dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lej ħarisna, li messew idejna, jiġifieri il-verb il-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Dawn in-nies kollha li semmejt eżistijej. Dawn ma kellhom xejn x'joffru fil-messaġġ tagħhom ħlief l-esperjenza tagħhom ta' Ġesu. U minn hawnhekk titlaq l-evanġelizzazzjoni l-ġdida li Ġwanni Pawlu t-tieni sejjaħ il-Knisja kollha għaliha fi żminijietna. Illi aħna mhux inwasslu messaġġ barra minna. Li aħna nwasslu l-esperjenza ta' Kristu ħaj.